Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli qalet li l-budget tas-sena d-dieħla jolqod mod pożittiv lil kull familja b'mod partikolari lil ħaddiema bil-paga minima. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri tal-budget tas-sena d-dieħla, il-Ministru Dalli qalet kif permezz tal-mekkaniżmu li ddaħħal is-sena li għaddiet inħolqot kummissjoni li tevalwa s-sitwazzjoni ta' għejxin tal-familji li jgħaddu b'paga minima. Fakret li l-Gvern iġġieled il-prekarjat u waqqaf kumpaniji li kienu jħaddmu ħaddiema bi ftit ċenteżmi. Qalet li l-Gvern ħadem sabiex il-ħaddiema li jaħdmu ma' kuntratturi mqabbda mill-Gvern jitħallsu bl-istess rata li jitħallsu l-impjegati tal-Gvern. Dan huwa budget illi qed itejjeb il-ħajja tal-poplu Malti, qed itejjeb il-ħajja tal-ħaddiema Maltin mhux l-inqas għall-fatt illi issa tajna it-tieni ġurnata public holiday li taqa' fil-weekend di kienet weda elettorali u ħankomplu illi nagħtu dawn il-ġranet illi kienu ittieħdu fi żmien ieħor. Is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portella ħabbret li b'vot unanimu il-Kabinett qabel li l-Gvern jiffinanzja l-ewwel exit program għal persuni li fil-passat kellhom storja marbuta mal-prostituzzjoni u li bħalissa qed jiskontaw sentenza ta' ħabs. Hija qalet li mis-sena d-dieħla ser jidħlu fis-seħħ qatt ta' riformi f'diversi oqsma. Ir-riformi li ġejjin li se jħallu differenza fis-soċjetà tagħna fosthom ir-riforma brabta ma' traffikar uman kontra min jabbuża min nies fosthom ukoll fil-prostituzzjoni u wkoll it-timru li rridu nħallu fuliedna li rridu u qed nagħtu investiment b'saħħtu ħafna f'dan il-budget għar-riforma brabta mal-kannabis. Qed ngħidu li t-tfal tagħna rriduhom jeċċellaw f'disċiplini differenti, sports, arti u kultura u għaldaqstant l-użu ta' droga li għandhom iżommu ħafna l-bott minnu.